Matul din it-tmiem il-ġimgħa qed tittella edizzjoni oħra tal-Qormi Wine Festival. Din hija 13-il edizzjoni ta' dan l-avveniment u għal din is-sena hemm 15-il tip ta' nbit li l-pubbliku ġenerali jista' jixrob. Il-festival li qed jittella bis-swit il-Knisja ta' San George u li jiġi organizzat mill-Kumitat Festi Esterni ta' San George Martri qed jinkorpora fih l-ikel, id-divertiment u bla ebda dubju l-inbit. Fil-fatt, it-triq tal-Knisja kif ukoll dawk tal-madwar kienu l-koll okkupati minn bankarelli tal-inbit u tal-ikel tradizzjonali Malti. Waqt li żorna dak li kien għaddej tkellimna dwar dan ma' wieħed mill-organizzaturi li femna kif il-festival evolva tul is-snin. Prattikament bħala Wine Festival kollox beda bej idea għal perba ħbieb barra l-bib tal-maħżen. Da prattikament ġifieri kien hemm laqa u dew jaħsbu daqsxejn kif jistgħu jivvintaw xi differenti ġewwa raħal. U nibda l-idea tal-Wine Festival. Ovvjament, ma' żmien dejjem tara x'ħad ivvinta ġdid, kif ħadd kabbar, u llum 13-il sena wara qegħdin fil-livell professjonali li qegħdin u nistgħu ngħidu li bħala event huwa fil-kalendarju nazzjonali ta' Malta. Tul iż-żewġ serati attakantanti qed janimaw fuq iż-żewġ palkiet li hemm armati. Sadanettant tul il-lejl tal-ġimgħa ġiet organizzata kompetizzjoni bejn l-assara tal-inbit mhux professjonali. Din tat spazju ieħor għal dawk id-dilettanti tal-inbit. Naturalment, festival bħal dan jirrekjedi preparazzjoni kbira bl-organizzaturi jisqu li hemm qatt ta' sfidi. Bħal kwalunkwe attività oħra naħseb li kbar sfida hija l-fondi. Però bl-għajnuna tal-isponsors u tal-volontari, sissa, grazzja Alla dejjem irnexxielna ntellaw festival ta' livell għoli u professjonali.